Il-produtturi ewlenin fl-industrija lokali tal-films mistennija jibbojkotjaw l-ewwel edizzjoni tal-Malta Film Awards bħala protesta għal fatt li se jkunu qed jintefqu flejjes kbar għall-avveniment ta' lejl wieħed meta l-fondi annwali dedikati għal films f'Malta huma limitati ħafna. Dawn l-awards mistennija jlaħqu nefqa ta' madwar 400,000 euro mit-taxxi tal-poplu fil-waqt li l-fond annwali huwa biss 200,000 euro aktar. Il-produtturi tal-films inkluż dawk li diġà ġew onorati bi premjiet internazzjonali saħħu li dan huwa żbilanċ lampanti u juri nuqqas konsistenti ta' investiment fl-industrija lokali. Il-Journal Times of Malta svela li fost dawk li se jkunu qed jibbojkotjaw dan il-lejl li hija pjanata li ssir f'Jannar li ġej huma l-produtturi tal-film Luzzu li qiegħed fiċ-ċans li jkun nominata għall-Oscars kif ukoll dawk ta' Simxar, Limestone Cowboy u s-srib reġgħu saru velenużi. Ma saħħu li dan l-aġir huwa moralment skorrett u jagħtu l-impressjoni ħażina li l-industrija tal-films f'pajjiżna miexja fuq ir-rubini, meta r-realtà hija l-oppost. Ġi spjegat li r-realtà hi li fil-waqt li l-produzzjonijiet internazzjonali li jiġu jaħdmu Malta jistgħu jibbenefikaw minn cash rebate sa massimu ta' 40% tal-ispiża li tfisser miljuni ta' euro. Il-baġġett annwali dedikat għal dawk lokali huwa biss 600,000 euro. Daqstant, ma saħħu li n-nefqa stratosferika għal dawn l-awards kienet l-aħħar qatra illi fawritilhom il-ġarra.